Gvern ġdid nazzjonalista se jaċċerta li trasport u l-ambjent ikunu jistgħu jaħdmu jitfit. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Tony Bezzina u Robert Kutajjar u mill-kandidata Rebecca Cilja ġie spjegat kif il-Partit Nazzjonalista se jindirizza il-problema ta' traffiku mingħajr ma jinsa l-ambjent fejn dan is-settur mhux talli ma jitkissirx iżda jissaħħaħ. Gvern ġdid nazzjonalista se jtejjeb l-infrastruttura tat trasport fuq il-baħar għaċ-ċiklisti kif ukoll għal min jażel li jimxi, jinvesti f'cycle lane siguri u faċilitajiet end of journey. Jirrevedi u jaddatta l-iskeda ta' trasport pubbliku, jinċentiva lis-settur privat u lil min iħaddem sabiex organizza trasport komuni għall-impjegati tiegħu u joħloq parkeġġi b'diversi livelli taħt l-art. Gvern ġdid nazzjonalista se jiggarantixxi li l-ambjent ikun settur ewlieni fit-twettiq tal-politika nazzjonali. Għalhekk se jara li jkun hemm żoni għal spazji miftuħa għad gawdija tal-familja u tal-pubbliku. Jitjib l-aċċess tal-Wi-Fi fil-bus shelters u fuq il-mezzi tat-trasport pubbliku. Tiġi ġenerata enerġija rinnovabbli mix-xemx mill-parkeġġi tagħna. Dan isir billi aktar parkeġġi eżistenti jikkonvertu f'solar carports. Il-Partit Nazzjonalista se jaċċerta li jkun hemm sistema studjata u koordinata għal kull triq li ssir sabiex tiġi lokalizzata l-infrastruttura tas-servizzi kollha taħt wiċċi triq. Ikun hemm aktar siġar u ħdura fl-ippjanar tat-toroq. Issir implementazzjoni ta' sistema ta' service ducts fin-networks tat-toroq illi minnhom jgħaddu s-servizzi kollha. Jitneħħew il-cables tad-dawl bi pjan fuq leġislatura mit-toroq residenzjali, jinbnew water culverts fit-toroq il-ġodda. Tiġi introdotta sistema ta' dawl effiċjenti fit-toroq. Tiżdied l-aċċessibilità pedonali permezz ta' bankini adekwati u adattati għal persuni b'diffikultajiet ta' mobilità u jiġi introdott programm ta' spezzjonijiet kontinwi fit-toroq.